Ħamrun Spartans talu fl-ewwel post tal-klassifika tal-kampjonat bi ovvi Premier waħedhom tal-inqassam meta tintlaq il-ġurnata l-Imiss. Meta rebħu t-tielet partita tagħhom kontra Senglea Athletic bi skor ta' 3 b'xejn u għamluhom 3 minn 3 u 9 punti. Ħamrun Spartans fetħu l-iskor minn penalti ta' Djordjevic fil-25 minuta u rridu pjaw minn gowl ieħor ta' Qadexina eżatt qabel il-mistrieħ. L-Spartans salqu l-partita bit-tielet gowl li wasal fit-82 minuta minn Serrano Valero.